Malta u Tunezija jgawdu minn relazzjoni tajba ħafna bejniethom u ż-żewġ naħat għandhom jaħdmu sabiex din tkompli tissaħħaħ. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Idris Daliya waqt laqa mal-President tat-Tunezija Beji Caid Essebsi. Idris Daliya qal li t-Tunezija u Malta għandhom sfidi komuni fil-Mediterran u li t-tnejn jistgħu jgħinu l-xulxin biex jinstabu soluzzjonijiet tajbin għaċ-ċittadini. U qal il-Partit Nazzjonalista huwa interessat li jkompli jiskopri modi ġodda ta' kollaborazzjoni li jkunu ta' ġid għaż-żewġ pajjiżi. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li huwa mħasseb fuq is-sitwazzjoni politika delikata fit-Tunezija u fl-Afrika ta' fuq, speċjalment fil-Libja, iżda esprima l-fiduċja tiegħu li l-affarijiet se jinbidlu għall-aħjar. Minnaħa tiegħu l-President Tuneżin ringrazzja Idris Daliya u qal li t-Tunezija dejjem kellha relazzjoni tajba ħafna mal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kelliem għall-affarijiet barranin Karm Mifsud Bonnici.